Il-Patrijiet Karmelitani iddeċidew li se jkomplu jagħtu s-servizz tagħhom biss fi 3 mis-6 komunitajiet li kien hawn f'pajjiżna wara li l-ħidma tagħhom fil-parroċċja tal-Balluta, Santa Venera u fil-Monasteru tal-Imdina se jkollha tieqaf minħabba nuqqas ta' patrijiet. Din id-deċiżjoni ttieħdet sabiex ikomplu jsaħħu l-preżenza tagħhom fil-parroċċja tal-Fgura, fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta, kif ukoll fil-Kulleġġ ta' San Elija flimkien mal-Knisja l-Qadima f'Santa Venera. Il-Karmelitani qalu li din id-deċiżjoni kellha tittieħed minħabba n-nuqqas ta' persuni li qed jirrikorru għal din il-vokazzjoni. Huma ser ikunu qed jaħdmu id fit mal-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna sabiex fost l-oħrajn iċ-ċentru ta' Spiritwalità Karmelitana fl-Imdina jibqa' jaħdem id fit mal-lajċi. Il-Karmelitani spjegaw ukoll li jifhmu id-diżappunt tan-nies għal din l-aħbar li se jkollhom iwaqfu l-ħidma tagħhom li ilha għaddejja sa mis-seklu 15 waqt li rringrazzjaw lil dawk kollha li matul is-snin tawhom l-appoġġ spjegaw li huma qed iwaqfu l-ħidma tagħhom f'ċertu postijiet sabiex ikunu jistgħu isaħħu l-ħidma tagħhom fil-lokalitajiet l-oħra. L-Ordni tal-Karmelitani ilhom f'ħidma fil-parroċċi Maltin għal dawn l-aħħar 600 sena. L-Ordni tesiġi li minn tal-inqas f'kull kunvent ikun hemm 3 patrijiet li ma' ammont mhux ilaħħaq mad-domanda. Dan apparti li m'hemmx imqar persuna waħda li qed tħejji ruħha biex tingħaqad mal-Ordni tal-Karmelitani. Fil-bidu tas-sena l-oħra, il-Karmelitani irtiraw ukoll mill-parroċċja ta' Fleur-de-Lis li għaddiet f'idejn l-Arċidjoċesi. Din is-sitwazzjoni mhix jesperjenzawha biss il-Karmelitani, iżda wkoll ordnijiet reliġjużi oħra ta' irġiel u nisa f'Malta li qed jesperjenzaw sfida ta' riżorsi.